Uffiċjali tal-Gwardja di Finanza ta' Crotone wettqu sekwestru b'valur ta' 3 miljun euro bħala parti minn operazzjoni bl-isem ta' Tremble fejn mill-ġdid instab relazzjoni bejn pajjiżna u l-grupp mafjuż 'Ndrangheta. Bħala parti minn din il-ħidma ġew sekwestrati 7 aġenziji tal-logħob online fi Crotone u Isola Capo Rizzuto. Sekwestru li jasal bħala parti minn investigazzjoni dwar l-infiltrazzjoni tal-'Ndrangheta fil-kummerċ tal-logħob online u l-betting fuq attivitajiet sportivi. Hawn ukoll bħalma sfortunatament ġara f'investigazzjonijiet oħra mill-Pulizija Taljana fl-aħħar jiem tissemma Malta. Dan hekk kif wieħed minn 27 persuna investigati b'reat ta' intermedjazzjoni għal ġbir abużiv ta' flus ġejjin mill-logħob online u b'metodu mafjuż bl-iskop li jaġevolaw il-klan mafjuż ta' Arena hemm ukoll Francesco Martira Donna. Dan mhux isem ġdid għaliex Martira Donna fi frar li għadda kien sarlu sekwestru ta' 18 miljun euro fuq diversi akkużi fosthom dawk ta' frodi għall-Istat Taljan, profitti inġusti u sħab ma' gruppi ta' krimini organizzata. Dan hekk kif kien imniżżel bħala s-sit tal-kumpanija tal-gaming irreġistrata f'Malta Centurion Bet Limited. Din il-kumpanija tissemma mill-ġdid f'din l-aħħar investigazzjoni tal-Pulizija Taljana fejn jingħad li Centurion kienet qed tintuża bħala strument ta' intermedjazzjoni biex jinġabru flus akkwistati b'mod abużiv u li minnhom kienet qed tgawdi l-mafja. Skont il-Fatto Quotidiano, membri tal-familja Martira Donna kienu nataw permess ta' residenza f'Malta u dan wassal biex mexxew l-operat lejn pajjiżna. Dan meta ndunaw li f'ħidma oħra mill-Pulizija Operation Domino l-awtoritajiet kienu qed jersqu lejn sekwestru fuq l-assi tagħhom li sa dak iż-żmien kienu bbażati fl-Ingilterra.